Nasib meta konna għadna żgħar ma stajtx toħolmu dan il-ġob għax ma kienx jeżisti. Illum il-ġurnata sploda u Malta. Il-minuta tibda issa li Anna Bela, direttriċi. Lien, kien hemm xi perjodu partikolari jew anke proġett li vera qisu qed alright, mela jiena din it-tip ta' artista rid inkun, din it-tip ta' attriċi rid inkun, jew dan it-tip ta' teatru jiena joġobni. Jien nipprova mmur lil minn dak li dejjem noħloq, ġifi anki ġeneri, nipprova ma ninqabadx ġo ġeneru wieħed, kemm jista' jkun nipprova nimbotta l-boundaries biex inkun nista' jien stess dejjem niskopri xi ħaġa ġdida x'nista' nagħmel. Fuq xi qed taħdem bħalissa Lien. Bħalissa tagħna fuq play tal-ġen jisimha ċawa ċama kitibha Gabriel Dija. Hija l-ewwel darba li ħadd tidħlu f'post vera intimu ġewwa l-Knisja. Ħadd tidħlu qiskom backstage ta' kif jaħsbu l-qassisin u kif jaħseb il-kappell ekleżjastiku. Huwa xogħol vera interessanti, huwa frisk, qatt ma jmur fl-ovvju u jien dik ix-xi ħaġa vera napprezza.